Sir, I must respectfully beg to have the necessary permission to start private tuition in two classes. One, a preparation for apprentices' dockyard examination, and the other for infants. I have the honor to be, sir, your obedient servant, Antonio Aġus. Hekk kiteb fl-ewwel ta' Lulju 1937, Antonio magħruf bħala Tony Aġus, ħaddim tat-tarsna u soċju tal-mużew lill-Gvernatur ta' Malta Sir Charles Bonham Carter. Aġus kien applika biex jiftaħ skola b'żewġ klassijiet. Kienet ilha tinħema f'moħħu l-idea li jiftaħ skola tad-dockyard immexxija mill-membri tal-mużew, dik is-soċjetà tal-Ajċi imwaqfa mill-qaddis Malti Dun George Preka. Iżda mbagħad ġiet il-gwerra li ħarbtet kollox. Kien f'Diċembru tal-1944 meta Malta kienet bdiet tistejqer mit-tifrik tal-gwerra li Aġus reġa' xogħol tal-proġett tal-iskola. Dan għamlu bl-għajnuna tal-Assistent Superjur Ġenerali tal-Mużew Carmelo Callus. Aġus rid skola li fiha tfal u żgħażagħ setgħu jitgħallmu u jirrikrejaw ruhom. Ħass li ħafna minnhom kienu jkunu qegħdin jidħlu fid-dinja tax-xogħol bla ma jkunu mħejjija sew. Kien jgħid li meta dawn iż-żgħar jidħlu fid-dinja tal-kbar jitgħallmu l-ħażen kollu u għalhekk xtaq jagħmel dik li jusejħilha skola speċjali li fiha l-istudent jirċievi edukazzjoni sħiħa li mhux biss tippreparah għall-eżami tad-dockyard imma fuq kollox tippreparah għall-ikbar eżami. Fis-snin ta' wara l-gwerra, l-edukazzjoni f'Malta ma kienx milħuqa minn dawk kollha li xtaqgħu jistudjaw. L-edukazzjoni sekondarja kienet għadha kif saret obbligatorja, imma kien jeżisti biss liċeo wieħed u xi ftit skejjel sekondarji tal-Knisja. Għaddew ftit inqas minn sentejn u Tony Aġus mar ikellem lil Dun George Preka fuq it-taraġġ tal-Knisja ta' San Gejtanu l-Ħamrun, fejn Preka kien għaddess u qallu: Sinjur, nhar it-tnejn Villa Violett il-Marsa se niftħu skola bħall-liema tal-mużew. Tant kien kbir l-idea ta' Aġus li ddeċieda li jirreżenja mix-xogħol tajjeb li kellu fit-tarzna u ntefa' f'din l-avventura ġdida. Dun George feraħ ħafna bli qallu Aġus u talbu jinżel arkub tej ħajbirku hemm fuq it-suntir ta' San Gejtanu. Hekk, nhar l-4 ta' Novembru 1946, l-iskola St. Michael fetħet il-bibin tagħha għall-ewwel studenti. Kienet ħolma li b'entużjażmu u determinazzjoni is-sur Aġus għamilha realtà minkejja t-fixkil kbir li ltaqa' miegħu. Meta mbagħad Aġus ra kif l-ewwel binja tal-iskola dik tal-Marsa ma kienx kbira biżejjed ta' skola teknika u beda jfittex band oħra. Rid jibni skola ġdida. Flus ma kellux, imma l-provvidenza ta' Alla kbira. Nhar it-19 ta' Mejju 1951, Dun George imdawwar mis-soċi għall-liema u tfal birek l-ewwel ġebla tal-iskola fejn tinsab illum f'Santa Venera, iddedikata lil San Mikiel. Dakinhar San George Preka kien talab hekk: Misser Etern, ħares lejn il-wiċċ venerabbli ta' ibnek Ġesu Kristu u tpaxxa bih. U bierek għall-merti tiegħu dil-ġebla biex l-iskola titla bil-barka tiegħek u joħroġ ġid spiritwali u temporali u kull min jidħol fiha jkun oġġett ta' ħnina tiegħek. U Verġni Mbierka, bierek issa din l-art li fuqha se tinbena l-iskola għall-glorja tagħha u għall-ġid tal-irwieħ. San Giuseppe, nofrulek is-safa ta' qalbek biex titfa' ħarsa fuq l-art li fuqha se tinbena l-iskola li aħna, b'gost kbir ta' qalbna, niddedikaw il-San Mikiel Arkanġlu. Il-perit Giuseppe D'Amato ħejja l-pjanti tal-bini u l-eżekuzzjoni tal-proġett tħallit f'idejn Giusy Sultana. Dun George baqa' jinteressa ruħu fil-bini tal-iskola u kien jiġi awsikwit, anke meta saħħtu bdiet ħallih u ma tantx kien joħroġ, kien jgħid li l-iskola St. Michael kienet l-għaxqa ta' qalbu. Fl-1977, l-iskola St. Michael femet li r-realtà ta' pajjiżna kienet inbidlet qatih. Hekk St. Michael ma baqgħetx skola teknika u bdiet tipprepara lill-istudenti għall-eżamijiet fil-livell ordinarju. Dan ġab bidliet kbar. U bejn l-1990 u l-2011
imbnew żewġ solari oħra, laboratorji ġodda u ġimnejżjum kbir, biex hekk l-iskola seta' tiddaħħal iktar studenti u twessa l-għażla tas-suġġetti li toffri. Imbagħad fl-2017 l-iskola tejbet il-faċilitajiet sportivi tagħha fosthom bi ground kbir tat-terf artifiċjali u investiet f'parkeġġ kbir taħt il-ground, proġett li tlesta fl-2019. Illum l-iskola St. Michael timpjega 80 ħaddiem u taqdi 370 student ta' bejn il-11 u 16-il sena. Ispirata mill-Vanġelu, il-komunità tagħna taħdem biex tnissel f'kull student viżjoni ta' tagħha permezz ta' mudell edukattiv mibni fuq l-umiltà u l-mansuetudni. Din l-iskola temmen li kull persuna hija unika u jistħoq ilha rispett. Temmen ukoll li ebda sistem edukattiva ma tista' tirnexxi jekk ma tgħinx li l-istudenti jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom u jekk ma tagħtihomx il-ħiliet meħtieġa biex jagħtu semhom fis-soċjetà ta' għada. Għal dan il-għan aħna nisħu fuq l-attenzjoni personali u l-inklużjoni, billi naraw li ħadd ma jibqa' lura u billi nieħdu ħsieb il-bżonnijiet personali, soċjali u akkademiċi tal-istudenti. Nagħmlu ħilitna biex ngħinu lill-istudenti jiksbu l-kompetenzi meħtieġa f'dinja teknoloġika dejjem tinbidel. Imma nfakruhom ukoll fir-responsabilità tagħhom li jħarsu l-pjaneta tagħna. Għalhekk investejna ħafna fl-infrastruttura teknoloġika tal-iskola bla ma qadna lura milli nieħdu sem attiv fl-ekoskola u f'inizjattivi għall-ħarsien tal-ambjent. Imsaħħin mis-sem tagħna fi proġetti ta' skambju u fi programmi tal-Unjoni Ewropea, aħna nħeġġu wkoll lill-istudenti iwessaw ix-xefaq tagħhom u jiksbu esperjenza diretta tal-istituzzjonijiet Ewropej u l-kultura Ewropea biex tassew isiru ċittadini Ewropej. Meta nħarsu lura lejn dan il-vjaġġ edukattiv ta' 75 sena, nintlew bil-kuraġġ. Meta nħarsu l-qudiem, infittxu li nagħmlu li nistgħu bl-opportunitajiet li joffrilna l-ġejjieni. Iżda fuq kollox, nożżu l-preżent bħal-mument uniku għall-membri tagħna biex inkomplu nikbru flimkien b'mod sabiħ bħala komunità. Fuq kollox, grazzi lis-Sinjur Alla li joġbu jinqeda bina fl-opra tiegħu tat-tagħlim, għax kif kien jgħid San George Preka. It-talim tajjeb huwa tassew lajn ta' kulġid. I'm not father, not his name.
Santa Maria.